Inqas minn 3 ġimgħat oħra jitla s-separju fuq it-12 edizzjoni tan-Notte Bianca, il-lejl mdawwal. Avveniment annwali li jiġbed lih eluf ta' familji Maltin u li matulu il-ħajja fil-Belt Valletta tibqa' għaddejja matul il-lejl kollu. Waqt it-tnedija tal-programm fil-Barrakka t'isfel, l-organizzaturi ħabbru li fl-edizzjoni ta' din is-sena se jkun hawn il-grupp Spanjol La Fura del Baus, teatru interattiv li se jkollu s-sem ukoll ta' 20 artist Malti. Id-direttur artistiku Sean Buħaġar tkellem dwar bosta produzzjonijiet li se jkunu qed jittellaw f'kull rokna fil-belt u assigura li se jkun hemm xi ħaġa għal kulħadd. Grupp internazzjonali ta' teatru ġewwa l-Barrakka t'isfel fejn se jagħmel dax-xogħol interattiv li wieħed irid jidħol bepp pereżempju. Hemm kelma nota ġew Pjazza San George li se jagħmlu remixes, ġifi għandek id-DJs jagħmlu remix ta' mużika Maltija mal-ħin kollu. Hemm xi ħaġa l kulħadd. Qed intejbu fuq dak li għamilna, allura għandek li tista' titla' tkanta fil-karaoke ta' Vera u tkanta mal-Brass House Unit u kantanti bħal Destiny. Is-Sur Buħaġar għamel referenza wkoll għall-atmosfera li tinħoloq permezz tan-Notte Bianca. Atmosfera li tinfirex f'kull rokna tal-Belt Valletta. Kull fejn tmur tara xi ħaġa u hemm ukoll dak li nsejħu Notte Bianca atmosfera fejn il-ħwienet tal-Belt, il-mużewijiet, l-ispazji kollha jiftħu u dis-sena għandna affarijiet anke f'atmosfera li huma interessanti ħafna l-Malta 5D se jiftaħ b'xejn il-palazz tal-Arċisqof. Hemm ħafna affarijiet. Waqt il-konferenza tal-ġimgħa filgħodu, iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef ħabbar li s-sena d-dieħla se titwaqqaf struttura li toffri kontinwità għax-xogħol tal-Fondazzjoni. Bħala parti miċ-ċelebrazzjoni tal-legat tal-2018 inwaqfu l-istruttura tal-ewwel Aġenzija Kulturali għal Belt Valletta, Valletta Culture Agency, li eventwalment tkun kontinwità tal-Fondazzjoni Valletta 2018 f'dak li għandu x'jaqsam ma' riżors uman, f'dak li għandu x'jaqsam mal-esperjenza, f'dak li għandu x'jaqsam mal-kompetenza. Għan-Notte Bianca ta' dis-sena saret enfasi partikolari fuq in-naħa t'isfel tal-Belt Valletta. B'Mikallef jispjega kif hawnhekk hemm il-komunità li żżomm l-istess belt ħajja kuljum is-sena kollha. Ħassejna illi nkomplu ninvestu wkoll f'avvenimenti ta' Notte Bianca li ma tieqafx biss fil-pjazzezz popolari tal-Belt Valletta, imma letteralment tmur għand in-nies. U allura nieħu gost li anke din is-sena se nkunu qegħdin nidħlu fid-djar letteralment f'postijiet popolati ħafna fil-Belt Valletta bħal huwa l-Arċipirku, d-Diju Balli u anke l-Kamrata. L-organizzaturi ħeġġu lil pubbliku biex jużaw it-trasport pubbliku li se jaqbad dej bis-servizz normali sa kmieni filgħodu.